Fl-2009 fil-Kunsill Lokali ta' Birkirkara kien diskuss kuntratt ta' contracts manager. F'dan il-każ l-eks Sindku ta' Birkirkara Michael Fenech Adami ma ddikjarax kunflitt ta' interess anke jekk seta' kellu. Dan għaliex is-sieħba tiegħu kellha sehem fil-kumpanija li ħadet il-kuntratt. Iżda mhux talli Fenech Adami ma ddikjarax il-kunflitt ta' interess talli fil-Kunsill Lokali kien hu li irrakkomanda li din l-offerta tingħata lill-urban homes. Skontu dan għax il-prezz kien wieħed vantaġġjuż. L-offerta ta' urban homes kienet differenti minn dak li kien hemm talba għaliha fis-sejħa l-offerti, iżda fil-laqgħa tal-Kunsill Lokali Fenech Adami kien irrakkomanda li tintuża parti minnha. B'dan il-kuntratt din il-kumpanija tħallset 70,000 euro fi ftit anqas minn 3 snin. Ikkuntattjat minn One News biex jgħid x'kienet ir-raġuni għaliex ma ddikjarax il-kunflitt ta' interess, Fenech Adami qal li ma jiftakarx li ma hu l-kuntratt, imbagħad talabna nibatulu email. Fl-email fakkarnieh li ma kien il-kuntratt u tlabnih jgħid għal xiex ma ddikjarax il-kunflitt ta' interess. Fenech Adami weġibna biss billi qal li kull meta kien hemm xi kunflitt ta' interess iddikjarah fil-Kumitat tal-Finanzi. Iżda l-minuti ta' 29 ta' Ottubru tal-2009 jiġdu mod ieħor u saħansitra kien Fenech Adami stess li b'mozzjoni verbali instiga d-deċiżjoni tal-Kunsill. Deċiżjoni li permezz tagħha l-Kunsill Lokali li kien imexxiju ħallas ma' 70,000 euro lill-kumpanija fejn kien hemm is-sieħba tiegħu.